Fil-bidu ta' sena akademika ġdida nixtieq insellem lill-istudenti u l-istaff kollu tal-istituzzjonijiet edukattivi ta' pajjiżna. Mill-iskejjel primarji, anzi anke mill-kindergarten, sa l-iskejjel sekondarji u anke l-edukazzjoni terzjarja, l-universitajiet li għandna anke l-kulleġġi ta' edukazzjoni terzjarja. L-edukazzjoni hija il-pern tal-ħajja soċjali, il-pern tad-demokrazija, il-pern tal-konvivenza soċjali. Għax hekk ngħid hekk? Għax l-edukazzjoni tiftaħlek mhux biss il-moħħ imma wkoll il-qalb. Allura l-edukazzjoni nitolbu li tkun ukoll formazzjoni. Nafu li għad hemm bżonn ta' restrizzjonijiet minħabba l-Covid, jiena nappella l kulħadd biex inkomplu nikkooperaw mal-awtoritajiet kemm tas-saħħa kemm dawk edukattivi, imma nippruvaw nassiguraw lil ġenerazzjonijiet żgħażagħ tagħna futur li jxraqilhom, mod speċjali bl-esperjenza edukattiva flimkien li mhux biss tifforma l-moħħ imma wkoll tifforma l-qalb. Bil-qalb nagħtikom il-barka pastorali tiegħi.